L-Università ta' Malta flimkien mal-Fakulta għat-Tisjih tas-Soċjetà iffirmat f'sejjem ma' Karitas Malta li se jwassal biex isir studju tal-ewwel xorta tiegħu f'pajjiżna. Dan hekk kif dan l-istudju se juri x'raġunijiet hemm li huma pożittivi għaliex persuni jibqgħu l-bogħod mill-vizzji. Id-dekan tal-Fakulta għat-Tisjih tas-Soċjetà, il-Professur Andrew Azzopardi, saħaq kif dan l-istudju huwa innovattiv. All-ewwel darba se jsir studju fejn se nkunu qegħdin inħarsu lejn l-affarijiet pożittivi li jżommuk milli inti tidħol fid-dinja tal-addictions. Jiġifieri, is-soltu nagħmluha bil-kontra, is-soltu ngħidu għandna naraw ftit kemm għandna nies li huma li għandhom li jieħdu l-kokaina, kemm hawn min jieżolu l-eroina, kemm hawn. Le aħna d-darba se nagħmlu studju ibbażat anke fuq pajjiżi oħrajn fejn se naraw ftit dan. U allura dan huwa studju innovattiv ħafna. Id-direttur ta' Karitas Malta, Anthony Gatt, semma kif il-kollaborazzjoni bejn żewġ partijiet tmur lura snin, hekk kif il-professjonisti li jgħinu lill-vittmi jieħdu t-taħriġ tagħhom mill-università. Gatt qal kif studju bħal dan se jkompli jgħin fil-prevenzjoni mill-vizzji. Allura jinħas dejjem iktar il-bżonn li aħna nifhmu x'inhu huma l-fatturi li jwaslu li jgħinu l-familji u jgħinu familji bil-biżgħażagħ biex jgħixu ħajja sana mill-ilien u l-bogħod mid-droga jew anke mġiba oħra li tista' tellifhom fl-iżvilupp tagħhom. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm ir-rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred Vella, huwa saħaq kif studji bħal dawn iżommu lill-Università relevanti.